Bħalissa f'pajjiżna qed jiġi investigat każ ta' jista' jkun relatat mal-vaċċin kontra l-COVID-19. Dan konfermat mill-Ministru tas-Saħħa Chris Fern l-erba' wara nofsinhar meta mistoqsi minn Net News. Jiena informat, anke xlabt lill-Chief Medical Officer li għamel stħarriċ purament fuq da suġġetu jera portali, illi jem ka li investigat biex naraw jek relazzjoni ma suġġet mittil Il-ministru naqas mill-li jajt ma li jema ta' vaċin u għal-relatat dan il-kas. Ferns vela u koll li f tlet tal-variant brazilian. Din il-ġima kellna l ewwel każijiet, tlet każijiet tal-variant tal-Brazil u għallur pal-issa program intensiv ta' screening u għin sequencing ta', ta setturi inkluż ta' staff l-isptar biex inkomplu naraw u nivvalidaw kem għanna persuni illi għandhom dan il variant brazilian. Chris Ferns għar li bħalissa zewġ persuni għet jina taw il-kura fit taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater -day. Intant Ferns piega li minna l-ġimali ġej ser ikunu jistaw jirreġistraw għal-vaċin daw kolla li għandhom il-fuq minn 40 sena. Dan fil waqt li ju konferma li l vaċċin tal-Johnson Johnson ser jibda jina taf pajizna dwar l-AstraZeneca tħabbar il diversi pajjiżi fostom Malta fetħu kawza għalix il-provisti mumiex jaslu skont kif kien miftijem.